it-tabib irrekomanda li nieħdu l-poliklinik tal-Mosta għall-X-ray. Għalli asħaq tieħdu l-emerġenza tal-Mater Dei għax hemm ħafna sfullar u hemm ħafna chest infections bħalissa. Light cab biex ħadtu l-Health Center tal-Mosta u għax mhux proċedura li joħdulek bl-ambulanza hemmhekk għaluli. U meta wasalt insib il-lift ma kienx qed jaħdem. Bil-waqa ma setax jagħti pass u il-cab seta' jidħol bil-wheelchair b'kollox. Ma stajx nieħdu qas bil-karozza tiegħi jiġifieri. Għalluli dak mhux responsabilità tagħna, dak ilu 5 ijiem bil-ħsara. Se jkollok terġa' tieħdu tistaqbad u tieħdu l-Mater Dei ma nistgħux noħdulek bl-ambulanza tagħna għax mhix proċedura wkoll. Kien minna xi 5 sigħat jiġifieri xorta ir-riżulta mill-X-ray li ma kellux ksur, jiġifieri xi ħaġa li wieħed seta' jevita li mmorru l-Mater Dei.